Il-Kummissjoni Ewropea ilha torganizza l-premjijiet Regio Stars kull sena mill-2008. Dawn il-premjijiet saru t-tikketta tal-eċċellenza tal-Ewropa għal proġetti finanzjati mill-Unjoni Ewropea taħt il-politika ta' koeżjoni li ssir b'mod innovattiv u inklusiv għall-iżvilupp reġjonali. Il-proġetti li jintgħażlu jitqiesu bħala li jispiraw lir-reġjuni tal-Ewropa biex iwettqu l-politika ta' koeżjoni tal-Unjoni b'impatt dejjem akbar. Wara votazzjoni pubblika l-Kummissarju Ewropea għal koeżjoni u r-riformi Elisa Ferreira ippreżentat il-premjijiet lir-rebbieħa f'ċerimonja f'Evora fil-Portugal u bħala l-aħjar proġett ġie klassifikat dak tar-riabilitazzjoni u restawr li sar fiċ-ċittadella ta' Għawdex. Fi tweet il-Kummissarju Ewropea ferħet lil Malta u qalet li dan il-proġett tal dan il-monument storiku sabiħ ħajja ġdida għal ġenerazzjonijiet tal-lum u tada. Il-proġett kien jinvolvi r-restawr u r-riabilitazzjoni ta' strutturi interni fil-ħitan tal-belt antika u fortifikata. Illum bis-saħħa taċ-ċentru l-ġdid tal-viżitaturi u aċċessibilità aħjar, dan il-monument impressjonanti se jattira aktar turisti minn qatt qabel, fil-waqt li se jisfrutta bisħieħ il-potenzjal kollu tiegħu. Dan il-proġett twettaq b'investiment ta' aktar minn 14 miljun euro, li 12 miljun minnhom ġew mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Meta kkummenta dwar dan il-premju fuq il-paġna tiegħu tal-Facebook, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri irringrazzja lil dawk kollha li taw il-kontribut tagħhom għal dan il-proġett. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet esprima s-sodisfazzjon għal fatt li dan huwa l-ewwel proġett b'fondi Ewropej li rebaħ il-premju Regio Stars.